Malti sbaħ b'opportunitajiet għal kulħadd. Dan kien il-messaġġ ewlieni li kkaratterizza l-interventi tal-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela fid-dibattitu bejn il-mexxejja tal-partiti politiċi f'pajjiżna ġewwa l-Università ta' Malta. Propju quddiem sala Sertemi Żammit mimlija daqs bajda minn studenti ħerqana sabiex jisimgħu x'għandhom xjgħidu l-mexxejja ta' pajjiżna, Dr. Abela beda billi faħħar l-impenn tagħhom fl-aħħar xhur u snin li wassal għal bidliet f'pajjiżna. Il-kontribuzzjoni li tajtu għal white paper tal-cannabis illi waslet biex dak li proponejtu intom daħal fl-abbozz u mela tastieni fuq riforma tant importanti. U għalhekk tliet prioritajiet għal futur, kwalità tal-ħajja, opportunitajiet aħjar għal kulħadd u Malta isbaħ. Tul id-dibattitu ddominaw bosta mistoqsijiet fosthom dawk dwar l-ambjent, hawnhekk il-Prim Ministru tenna l-ħidma li saret mill-Gvern fl-aħħar xhur. Madankollu tenna li għad fadal ħafna xisir hekk kif fakkar ukoll fil-pjan tal-Gvern ta' 700 miljun euro favur aktar spazji miftuħa u ġonna pubbliċi fil-qalba tal-irħula Maltin u Għawċin. Insemmi l-proġett ta' Wit Fulija fiż-Żurriq minn Miżbla ħloqna park tal-familji. Insemmi l-Qortin Għawdex minn Miżbla ħloqna park tal-familji. Imma dan mhux biss. Għaliex l-iżvilupp huwa biss parti. Għandek elementi oħrajn, itnaqqis fl-emissjonijiet. Ara xi ħadd jaħseb li nistgħu nevitaw it-tema tat-tibdil fil-klima. Fuq l-ambjent ta' pajjiżna ġiet diskussa wkoll il-Gżira Għawċija hekk kif il-Prim Ministru Robert Abela tenna l-miri ambizzjużi li għandu u li jaħdem biex jiġu implementati jekk jingħata l-fiduċja. X'nemmnu li l-Gżira Għawċija kienet għada u se tibqa' fiċ-ċentru tal-politika tagħna. Imma l-ikbar ambizzjoni li għandi għal Għawdex hija illi Għawdex jiġi climate neutral qabel Malta. Għandna dak l-ambizzjoni se naslu. Il-mexxejja politiċi ġew ukoll mistoqsija dwar bosta suġġetti oħra fosthom is-saħħa sesswali. Filwaqt li tenna l-proposti tal-Partit Laburista li għandhom x'jaqsmu ma' dan is-suġġett u dawk li jolqtu wkoll qasam tal-IVF, Dr. Abela rrimarka d-diskorsi sensittiv tal-kap tal-Oppożizzjoni. Imma s-soluzzjoni għal dak ma ssibix billi tgħid lin-nies li ma jistgħux isiru ġenituri issieħbu mal-Partit Nazzjonalista. Għaliex ikun statement insensittiv ħafna u weġġajt ħafna nies meta tkellimtek. X'qegħdin inwedu aħna? Illi fl-ewwel 100 ġurnata jekk ningħataw il-fiduċja inwessaw is-servizzi ipprovduti fil-qasam tal-IVF li jinkorporaw fihom l-aħħar teknoloġija li n-nies mhux se ngħidulhom le. Morru barra minn Malta waraw intom, is-servizz irid jingħata f'Malta b'xejn u l-mediċina mill-ewwel ta' Jannar se tkun qed tingħata b'xejn ukoll. Dr. Abela temm id-dibattitu li fih intlaqa ferm miż-żgħażagħ bl-argumenti konvinċenti u b'saħħithom billi saħaq li żgħażagħ għandhom għażla qudiemhom dik għal futur isbaħ. Mhux se ngħidilkom ivvotaw Labour, ngħidilkom biss araw x'qed joffru ż-żewġ partiti. Iflu sew bejn il-proposti taż-żewġ naħat u ddeċiedu. Ivvotaw għal ambjent aħjar, ivvotaw għal kwalità ta' ħajja aħjar, ivvotaw għal aktar ugwaljanza, ivvotaw għal soċjetà fejn ikolkom sehem minnha, ivvotaw għal aktar riformi, ivvotaw għal dak li temnu għal aħjar pjan. Ħudu li ma triq tixtiequ, imma ivvotaw għal Malta, ivvotaw għal futur tagħkom. Grazzi.